It-tmexxija kollha tal-Moviment Żgħazagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN offriet ir-riżenja tagħha lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' News qalu li l-President tal-MZPN u l-kumplament ta' tmexxija ta' dan il-moviment offrew ir-riżenja tagħhom wara l-Kunsill Ġenerali li ġie fi tmiemu l-ħadd li għadda. L-istess sorsi qalu li r-riżenja ma ġietx aċċettata minn Clyde Puli. Is-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalu li r-raġunijiet li waslu biex l-MZPN jieħu dan il-pass kienu bosta. Raġuni ewlenija kienet li malli R-Riżenja laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista beda jwarrab fil-ġemp lill-MZPN. Fil-fatt R-Riżenja ħoloq grupp ieħor għaż-żgħażagħ fil-Partit Nazzjonalista bl-isem ta' Future Leaders. Is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalulna li żgħażagħ tal-MZPN ħassew murtati kif il-kap nazzjonalista R-Riżenja jrid iwarrab lill-MZPN fera fil-Partit Nazzjonalista li ilha mwaqfa l snin twal. Iż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista kienu urtati wkoll minħabba li fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li ġie organizzat tul il-ġimgħa li għaddiet, ftit li xejn kienu żgħażagħ mill-Moviment Żgħazagħ tal-Partit Nazzjonalista li jingħataw l-opportunità li jindirizzaw lill-Kunsilliera Nazzjonalisti. Irrabjaw ukoll kif fil-Kunsill Ġenerali il-Kap Nazzjonalista R-Riżenja u s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fid-diskors tagħhom għamlu referenza għal Future Leaders imma m'għamlu l-ebda referenza għal ħidma li wettaq l-MZPN. Li l-MZPN offrew ir-riżenja tagħhom hija turija ċara li l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista hija dejjem jikber. Bis-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista għalulna kemm kellu raġun il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo li fil-Kunsill Ġenerali qal li min ma jistax imexxi daru ma jistax imexxi gvern, botta ċara għall Kap Nazzjonalista R-Riżenja. Min ma jistax imexxi daru ma jistax imexxi anke gvern.